l-elettorat Malti beda jivvota fl-elezzjoni ġenerali 2013. Matul il-jum tas-Sibt saret il-votazzjoni bikrija l-elezzjoni ġenerali u l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Din il-votazzjoni qed issir għal dawk il-votanti li nhar id-9 ta' Marzu mhux se jkunu jistgħu jivvutaw għal raġunijiet speċifiċi ta' safar u xogħol marbut mal-elezzjoni ġenerali u l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Biex jivvutaw is-Sibt kien hemm eliġibbli li jivvutaw 2269 persuna. Huma setgħu jivvutaw wara li sa nofsinhar tal-ġimgħa iddikjaraw b'ġurament li nhar is-Sibt 9 ta' Marzu se jkunu msifrin. B'kollox minn dawn eliġibbli biex jivvutaw għaliex is-Sibt 9 ta' Marzu ser ikunu mseffrin kien hemm 1946 ruħ. Magħhom ivvutaw 8 kummissjonarji elettorali u l-kummissjonarju elettorali prinċipali. Xaħtu l-vot tagħhom ukoll 314 l-assistenti kummissjonarji elettorali li nhar il-ġimgħa 8 ta' Marzu se jkunu qed iservu waqt votazzjoni oħra bikrija li se ssir f'5 sptarijiet: fl-Isptar Mater Dei, San Vincenz de Paul, l-Isptar Karin Grek, fl-Isptar Monte Carmeli u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Nhar il-ġimgħa 8 ta' Marzu se jivvutaw ukoll l-4533 assistent kummissjonarju elettorali li se jkunu qed iservu fil-jum propju tal-votazzjoni, id-9 ta' Marzu. Is-Sibt 9 ta' Marzu huwa jum il-votazzjoni għall-elezzjoni ġenerali u l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. Għall-elezzjoni ġenerali eliġibbli biex jivvutaw hemm 332,963 ruħ. Dawn ser jivvutaw f'609 postijiet tal-votazzjoni. Fl-istess jum ser isiru wkoll elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'34 lokalità. Għal dawn l-elezzjonijiet hemm mal-189,443 persuna eliġibbli biex jivvutaw li ser jivvutaw fi 308 postijiet tal-votazzjoni. Is-Sibt kienu ukoll l-aħħar ċans għal dawk li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom biex jiġbruh mill-asta tal-Pulizija biex minn nhar it-Tnejn sal-Ħamis nofs il-lejl id-dokumenti tal-vot jistgħu jinġabru minn Evans Building, il-Belt Valletta.